Pissidi mifquħ b'tir ta' arma tan-nar, kalċi maffeċ, kurċifiss imkissra, statwi mfarka u oġġetti sagri oħra maħruqa. Dawn l-oġġetti tal-Knisja huma bis-suħut mill-affarijiet li l-ħadd li ġej se jkunu għall-wiri fil-Knisja tal-Bon Pastur ta' Ħalbalzan u li huma xhieda ta' tbatija ta' popli sħaħ. L-oġġetti ġew desagrati mill-ISIS fis-Sirja u l-Iraq u f'dawn ix-xhur qed iduru mad-dinja f'wirja li għandha lan li twassal messaġġ ta' dak li għaddejjin minnu popli sħaħ sempliċiment għaliex ħadnu l-Kristjaneżmu. Il-wirja qed issir f'pajjiżna fuq inizjattiva ta' Aid to the Church in Need, organizzazzjoni li għandha uffiċċju f'pajjiżna kif ukoll fi 23 pajjiż ieħor u li twettaq ħidma fost dawk persegwitati f'140 pajjiż differenti. Tkellimna ma' Stephen Aksisa, direttur nazzjonali ta' Aid to the Church in Need f'Malta. Meta tħanna fl-Iraq, aħna għan uffiċi li konna qabel l-United Nations hemmhekk. Devastazzjoni nies barra, nies m'għandhomx fejn jistkennu, il-temp huwa għaliju hemmhekk, jiġifieri huwa ħrax ħafna, u kellna naraw kif se nagħmlu biex daw in-nies intuhom mqar saqaf ta' kemm. Fosthom organizzajna bħala porta cabins biex joqogħdu fihom u hekk u sintendi l-ikel kif għadna għaddejjin illum hemmhekk bħalissa qed norganizzaw mal-1000 dak li ngħidulhom food basket kuljum għall-familji. Bħalissa din l-organizzazzjoni qed taħdem biex jirritornaw diversi familji fl-Iraq. Ġewwa l-Iraq biss bnejna ma' 8 iskejjel, bnejnihom ġifieri porta cabins qed nitkellmu għat-tfal ta' daw in-nies li huma dispostati. Minnaħa l-oħra ġewwa Aleppo bħalissa għandna kċina hemmhekk li qed nagħmlu ma' 10,000 ikla kuljum fis-satej ta' wara l-offsinar jiġu n-nies jiġbru l-ikel għaliex sintendi daw in-nies li għandhom flus biex jixtru u laqqas għandhom mnejn jixtru għaliex tista' tgħid illum torba u ramela u żrar spiċċat il-belt. F'Aleppo biss mal-4,000 tifel u tifla spiċċaw jiġru barra orfni mingħajr ħadd ma jieħu ħsiebhom. Uħud minn dawn saħansitra huma tfal tal-ġihadisti li spiċċaw abbandonati wara l-attakki. Bħalissa wkoll ġewwa l-Iraq qed nagħmlu dak il-proġett massiġġ li għadna kif imbarkajna li nerġgħu ndaħħlu lura n-nies ġewwa Ninive u dan qed ngħidu ġifieri ħajkonna bżonn li nirranġaw u nibnu mill-ġdid ma' 13,000 dar biex jidħlu mal-120,000 familja. Diġà bdejna, ġifieri bdew deħlin in-nies għandna ma' 7,000 familja li daħlu u deħlin sintendi. Qed jiġu l-irġiel minn diversi bliet lura biex jaraw id-djar tagħhom f'liema statu u aħna sintendi naraw kif nistgħu ngħinuhom b'mod illi jkunu jistgħu jirranġaw id-djar tagħhom ħalli l-familja kollha terġa' tirritorna fil-villaġġ. Il-wirja tiftaħ wara l-quddies tad-9 tal-ħadd filgħodu u tibqa' miftuħa matul il-ġimgħa d-dieħla.